Ir-reċidività fil-ħabs. Meta priġunieri jispiċċaw il-ħabs għal aktar minn darba għaliex iwettqu reati kriminali oħra. Realtà li teżisti fil-ħabs ta' Kordin. Preżentament il-popolazzjoni fil-ħabs ta' Kordin tlaħħaq madwar 589 priġunier. Ma' One News il-Gvern ikkonferma li sal-aħħar ta' Settembru kien hemm 185 priġunier reċidivi li reġgħu spiċċaw il-ħabs għaliex wettqu reati kriminali oħra. Li jfisser li aktar minn 31% tal-priġunieri li hemm il-ħabs daħlu aktar minn darba l-ħabs għaliex baqgħu iwettqu reati kriminali. Skont informazzjoni mbagħad mogħtija fil-Parlament, 4 minn kull 10 priġunieri li spiċċaw aktar minn darba l-ħabs daħlu 5 darbiet jew aktar il-ħabs. Każ partikolari huwa dak ta' priġunier li spiċċa daħal il-ħabs 19-il darba għaliex baqa' jwettaq reati kriminali. Din ir-realtà tqanqal mistoqsijiet kbar fost oħrajn dwar is-suċċess tal-element korrettiv li fuq suppost hija mibnija tmexxija tal-ħabs ta' Kordin.